L-Aġenzija Infrastructure Malta bdiet b'inizjattiva ġdida b'membri tal-customer tagħha jitkellmu u jispjegaw il-ħidma li tkun se ssir qabel jibdew xogħlijiet infrastrutturali f'toroq residenzjali. Dan l-eżerċizzju li jibda jsir qabel il-bidu tal-proġett se jgħin lill-entità tiġbor ir-rispons tar-residenti biex il-ħidma wkoll issir bl-inqas inkonvenjent possibbli. Dan l-impenn diġà sar f'toroq fil-lokalitajiet ta' Santa Venera u l-Belt Valletta. Dwar din l-inizjattiva tkellem il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve. Bdejna din l-inizjattiva importanti ħafna illi qabel jibdew ix-xogħlijiet nitkellmu mar-residenti u mal-komunitajiet tagħna, nispjegaw xogħlijiet ħajkunu qed isiru u kif ħajkunu qegħdin isiru u fl-istess ħin għalina importanti wkoll nifhmu ir-residenti x'għandhom bżonn sabiex naċċertaw anke f'ċertu dettall illi fejn nistgħu naħdmu aħjar inkunu nistgħu naħdmu aħjar. Dan fil-waqt li l-perit fih dan Infrastructure Malta Noel Gawċi spjega xi jsir min-naħa tal-Aġenzija flimkien ma' entitajiet oħrajn wara li tkun saret il-konsultazzjoni mal-pubbliku. Il-proċess min-naħa Infrastructure Malta jibda immedjat, nitkellmu mal-entitajiet u nispjegawlhom fejn ħankunu qegħdin nintervjenu biex eventwalment l-entitajiet kemm l-Ena Malta, kemm il-water u tas-sewer ituna il-feedback min-naħa tagħhom. Ituna l-feedback fis-sens biex once li ħajsir intervent fit-triq ikunu jistgħu jsiru x-xogħlijiet massimi li jkunu ppjanati mill-entitajiet. Ħaddiema tal-Aġenzija flimkien mas-Sindku tal-Belt Olaf Mekej tkellmu mar-residenti u sidien tan-negozji fit-triq San Ġwan u ntlaħaq qbil biex ix-xogħlijiet isiru fil-bidu tas-sena d-dieħla bl-inqas inkonvenjent possibbli. Akkumpanjati mis-Sindku ta' Santa Venera Gianluca Falzon, ħaddiema tal-Aġenzija spjegaw ix-xogħlijiet li kellhom jibdew fit-triq Emanuel Attart u triq il-Parata. Partijiet minn dawn it-toroq se jkunu magħluqin biex isir ix-xogħol ta' tisjieħ fuq is-servizzi ta' taħt l-art. Il-ġdid tal-bankini u triq fuq pedamenti aktar b'saħħithom. Dwar dan ikkummentaw is-sindki rispettivi. Naraw xogħol naraw kif nistgħu naħdmu aħjar u naraw kif nistgħu nirranġaw din it-triq l-ewwel nett biex insebħu l-erja ta' fejn jopera dan il-business. Kif ukoll nagħmluha aktar sigura, aktar aċċessibbli u aktar durabbli biex isservi aħjar. Kellimna fuq sfidi fosthom ta' flooding kif ukoll sfidi oħrajn ta' aċċessibilità aħjar tal-bankini u iva se nkunu qegħdin nagħmlu ta' kollox possibbli sabiex nelbu dawn l-isfidi flimkien.